Xogħol li kien beda qabel l-elezzjoni tal-Kunsill Lokali tal-Mosta f'Marzu li għadda twaqqaf ħesrem mal-ħatra tas-sindku ġdida Shirley Farrugia. Ir-residenti ta' Triq id-Dawr u Triq l-Istrinġel qegħdin jisqu li s-sitwazzjoni saret intollerabbli u perikoluża b'ħofor u trab ma' kull imkien. Inbeda l-proġett, ftit wara l-elezzjoni sfortunatament, jidher li ingħataw xi istruzzjonijiet differenti minn konsultazzjoni ma' residenti u x-xogħol waqa' b'ritmu baxx ħafna l-ispaċi li kważi spiċċa kompletament issa, mhux kważi spiċċa kompletament. Ix-xogħol twaqqaf jiġifieri. Aħna jenna noqdu hawnhekk 35 years, ħafna minn nistgħu hawnhekk illum il-ġurnata kibru fleta, bilkemm nistgħu nimxu fi-triq. Fil-waqt li ġabru petizzjoni mingħand ir-residenti kollha u li anke ġiet ippreżentata fil-Parlament, ir-residenti qegħdin jesprimu frustrazzjoni mhux biss għax ix-xogħol waqaf ħesrem, iżda wkoll għaliex is-Sindku Nazzjonalista waqt il-laqgħa tal-Kunsill tal-Ħamis li għadda qabdet u telqet il-barra. Il-Minority Leader fil-Kunsill Lokali tal-Mosta Alex Muscat qal li kien hemm mozzjoni mresqa minn Kunsillier Nazzjonalista u ssekondata mis-Sindku Shirley Farrugia li tgħid li għandha tingħata priorità fuq it-toroq kollha tal-Mosta u li għandu jsir ix-xogħol kollu meħtieġ fosthom Triq id-Dawr. Madankollu fil-laqgħa tal-Ħamis li għadda, is-Sindku Nazzjonalista bdiet tafas fuq legalitajiet bħala skuża għala m'għandux jitkompla x-xogħol. Rridux li nqabdu f'kwistjoni ta' permessi mhux permessi legalità u mhux legalità però nixtiequ li triq titkompla minnu fih illum qabilata. Shirley Farrugia irrifjutat ukoll it-talba tal-Minority Leader Laburista biex jittieħed vot dwar jekk għandux jitkompla x-xogħol. Is-Sindku bdiet tgħid li qed tħossha medda u ħarġet il-barra bil-laqgħa tiġi aġġornata għal Ħamis li ġej.